Mill-omnibus sa tal-linja u ktib ġdid li għati ħarsa wiesa lejn kif żviluppa trasport pubbliku f'Malta matul is-snin jibda minn mezzi bikrin bħalma kien l-użu tal-laneġ u l-omnibus, mezzi ta' trasport li kienu jġorru aktar nies minn karozzin ordinarju. Isegwi l-iżvilupp lejn il-ferrovija, it-tram u aktar tard ix-xarabanks. Fil-bidu kienet inizjattiva ta' Maltin u Ankawċin li investew f'dan il-mezz u dejjem il-modernazzjoni ta' xarabanks u mbagħad jitjieb dejjem is-servizz. L-awtur Edi Attard isemmi wkoll kif beda trasport pubbliku bil-laneġ minn Taslima għall-Belt u l-Kottonera. L-omnibus x'kien u kif kien jintuża? Kien speċi ta' karozzin kbir fejn karozzin setgħu joqogħdu 4 nies. Dat tip ta' trasport kien jieħu 12 jew 14 ir-ruħ u fi żmien il-gwerra minħabba nuqqas ta' fuel dan der f'xi partijiet ta' Malta sar użu minnu flok ix-xarabanks. Spjega li s-servizz dejjem evolva minn inizjattivi privati għal sistema aktar moderna. Il-ktib jinkludi wkoll episodji importanti bħal strikes li waqfu ħesrem is-servizz u bidliet kbar fil-mod ta' kif kien jitħaddem it-trasport pubbliku. Iżid li f'ċerti perjodi anke l-gvern kellu jidħol biex iżomm is-servizz għaddej. Godwin Vella, uffiċjal ta' Heritage Malta, għalli din il-pubblikazzjoni tajn biex tinżamm ħajja memorja importanti tal-iżvilupp soċjali u industrijali tal-pajjiż. Ħassejna li dan jimmerita li din l-informazzjoni kollha tiġi miġbura f'dil pubblikazzjoni propju sabiex il-tarif l għandna fuq dan is-suġġett li m'hemmx dubju jġib ħafna nostalġija għal ħafna nies, però dat tarif kollu jinġabar, jinħażen, jiġi komunikat u importanti wkoll li dan eventwalment ikun jista' jgħaddi wkoll ġenerazzjonijiet futuri propju sabiex dan parti mill-patrimonju industrijali u soċjali ta' Malta tkun apprezzata iktar fit-totalità tagħha. Il-ktib għandu wkoll bosta ritratti antiki li juru l-evoluzzjoni tal-mezzi ta' trasport f'Malta.